dab waħda li inti taf żgur u ġifieri daqqu tminja. Ejja nistgħu nagħmluha. Taf kif mhix problema. Le fidejk mela ħan ngħid il-maestru jitfanna ftit mużika għaddejja bil-mod il-mod tal-pjanu tajjeb proset. Dina mill-kunċert jekk ittuna number one, dan huwa xogħol ta' Trevor Zara li nkiteb apposta għal dal-kunċert ta' dan is-sajf. L-ewwel darba fix-xuħiti meta nixxieha. Ċoj li anzi ejja mmorru għall-oħra, l-ewwel darba l-fdi fix-xuħiti irid nagħmilek għax ma ġibtix l-oħra qed rilizza. Ma jimpurtax. Das-sigriet se naqsam magħkom issa li għaddiet żożiti dwar dak kollu li għaddej minnu l-ewwel darba fix-xuħiti. L-aktar ħaġa li nkwetatni u telfitni kull mistrih kienet proprju l-ewwel darba li ndunajt li qed nixxieh. Ħassejt lonk l-età ta' fiġni u l-kuraġġ isir doħan dak il-jum tankejja kbira li waslet lill-kartanzjan. Mort inħares dritt fil-mera u ħassejta qed tajjarni għandek wiċċe kollu mkemmex xarek lest ħajċedi l-armi. U hekk f'salt jien bdejt inġarrab ġlieda li ma stajx nirbħilha. Kull ġurnata li tgħaddi tkun ftitar minn ta' qabilha. Dinha ġrat li xitwa l-oħra l-ewwel darba x'waħda di qomt imxarrab le mhux b'ħolma long skappali l-pipi. Stħajt mill-mara riqda ħdejja qatt min jaf kemm se timbaħli waħħalt fil-hot water bottle għattilha u streċ infetaħli. Iżda qatt ma nista' ninsa kemm kon stħajt żgur l-art tortura meta l-ewwel darba f'ħajti kont il-bist id-dentatura. Junur mara konna laqna 50 sena miż-żewġin u għalhekk it-tfal ħaduna f'restorant lussu sufin. Kif inksir tassew stajjiltni qed inwettaq l-akbar dnub. X'in ħassejt id-dentatura taqa' plup fil-pumpkin soup. U biex taqgħod ma lill-waiter rani kif infxilt u nħsat, ħaseb li mhu ġobniex l-ikel u ġidlok joħod lill-platt. Eh, x'tagħmellek ix-xuħija, kif iddaħlek dritt ġol ħajt. U issa qed niftakar oħra, l-ewwel darba li waqgħajt. Tlajt il-belt biex naqdi għadja u forsi noqgħod indur ftit. Iżda sewwa kif nasal ħdejn il-Parlament il-ġdid. Siq jotrot u ħassejta f'daqqa waħda tibbis stanga. Ħtaft fejn stajt mal-ġin stajt fajla. Neżajtula u ġid bit-tanga. Kemm majrut nifnof sta pjazza xir nittin pervert miġnun u jinflart għax lebda parti minn dan ġismi ma titqum. Imma ma rridx ninsa l-ġrajja meta qom kuxtejja mxarba dak il-lejl li f'daqqa waħda kien żelaq li l-ewwel darba. Kif x'inhu? Diġà għedtilkom. Daw bil-fors profi konkreti illi l-luma l-ewwel darba qiegħed ninsa nirrepeti. Bravo, re! Bravissimo! Bravo! Biex nilagħbu l-lob.